F'dawn l-aħħar 10 snin kien hawn ma' 28,000 kopja f'pajjiżna li qalu is-Sinjor C. 25% minnhom jiġifieri koppja minn kull 4 huma żwiġijiet barranin. 18% minnhom kienu biċ-ċivil. Il-psikologa Angela Abela spjegat li wieħed mill-fatturi li qed iwassal għal dan huwa li ħafna aktar Maltin qegħdin jiżżewġu barranin jew ta' reliġjon differenti. F'kuntest li l-istatistika tal-Eurostat tpoġġi lil pajjiżna fil-5 post tal-klassifika tal-pajjiżi ideali għal koppji biex jiżżewġu. Irridu noħduh b'ċertu kawtela għax probabbli kieku naqalaw dawk il-25% jew ftit inqas illi huma barrani qed jiġu jiżżewġu għaw bħala parti miċ-ċelebrazzjoni tagħhom, aħna ma nikkwalifikawx mal-ewwel 5, però naħseb li xorta nikkwalifikaw minn ta' qoddim għax aħna bħala pajjiż niffurmaw parti mill-grupp ta' pajjiżi fl-Ewropa li huma iktar tradizzjonali. Il-psikologa spjegat kif hemm diversi fatturi li jagħmlu lil Malta il-pajjiż ideali għaż-żwiġijiet. Naħseb li tintażel Malta għax hija destinazzjoni splendida, naħseb huwa pajjiż jiena li jattira ħafna nies, għandu ħafna x'joffri mhux biss fil-kultura, fl-istorja, fil-ġmiel, imma naħseb anki fl-infrastruttura, fis-servizzi, pereżempju ta' pjanar ta' żwieġ fil-postijiet fejn jistgħu jiċċelebraw iż-żwieġ. It-temp tista' tieħu ritratti eccellenti u għax id-dawl huwa importanti ħafna għal dawn l-affarijiet. Dan l-istazzjon mal fit-toroq tal-kapitali jistaqsi lin-nies x'jaħsbu dwar iż-żwiġijiet. Iż-żwieġ laqda hu. Jien għalija żwieġ, ifhimni, la jirnexxi, kuntent bih. Mhux li mħabba bejn iż-żwieġ, iż-żwieġ m'hawnx aħjar minnu meta ikun sew. Staqsejnihom ukoll jekk jarawx differenza bejn iż-żwiġijiet tal-lum u dawk ta' darna. Il-libertà tfarku żwieġ. Iktar jitħassru, iktar ipoġġu biex kif jiddejqu jitilqu. Toqgħod id-dar ma toħroġ għax vera se fit-tentazzjoni hu. Illum differenti, illum kulħadd dar-rasu, il-marat mur fejn trid, ir-raġel imur fejn irid u għajja mmorru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.